Il-pilloli tal-pressjoni Diovan li jingħataw lil min ikollu pressjoni għolja jinsabu out of stock. Anzjana ta' 62 sena li tkellmet ma' One News qalet li għal dawn l-aħħar ġimgħat kellha tixtri dawn il-pilloli minħabba li kienu out of stock. Issa qed ikolli nixtrihom għax dawn l-aħħar 4 weeks ma waslux. Kull darba mmur l-ispiżja tal-dana tal-lokal tiegħek u jgħidli li ma waslux. Għaddu l-istess jiena kelli nixtri kaxxa Diovan tal-80 li jiswew 27.724 u dawna kull ma ħajservu jiddisaturin jiena. L-anzjana qalet li mhux kull pilloli tal-pressjoni huma tajbin għalija minħabba operazzjoni li kienet għamlet. Ma nistax naħu kull kwalinkwa tip ta' timiret ħajba special peress li jiena għamilt major operation f'għajnejja. Il-fatt anki fejn tidħol aspirina u hekk jiena ma nistax naħodhom. B'kollox il-pilloli qed jiswew lil din l-anzjana ma' 92 euro fix-xahar. Għasif li jina f-pozizjoni li jina armla u li armla żmien, immaġina armla u anzjana u kol. Ma naħdimx għandina fuq kważi 100 euro fix-xahar. Dan mhuwiex l-uniku każ ta' persuna li qed ikollha tidħol fi spiża addizzjonali għaliex il-mediċini li s-soltu jieħdu b'xejn bħalissa qegħdin out of stock.